Fiċ-ċentru għat-tagħlim tax-xjenza b'mod interattiv l-Esplora 10 studenti li għandhom bejn 8 u 12 sena ingħataw ċertifikat fil-kompetizzjoni ġemma. F'din il-kompetizzjoni l-istudenti mill-iskejjel f'Malta u f'Għawdex talmu kif għandhom qasmu l-flus li jkollhom f'idejhom u ma jonfqux kull ma jkollhom f'idejhom. L-istudenti waslu messaġġi sabiex permezz tat-tpinġija juru dak li talmu. Waqt din iċ-ċeremonja, One News kellem ma' studenta li qalet magħna kif din l-esperjenza għalmitha x'għandha tagħmel bil-flus. Għalmitni li jekk ikolli bżonn xi ħaġa nixtri ma jekk ma jkollix bżonn xi ħaġa ma nkun irrida ma nixtrix biex inżomm il-flus għal meta jkolli bżonn. Hija qalet magħna kif tħares lejn dak li ġemma fil-futur. Nagħmel bank account, tal-bank account inżomm il-flus kollha u li ma jkollix bżonn li l-affarijiet li ma jkollix bżonn ma nixtrihomx. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm il-Ministru għall-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon li saħaq kemm huwa importanti li tfal jieħdu sehem f'inizjattivi li jgħinuhom għall-ġejjieni. Qal kemm huwa importanti li minn ta' żgħira it-tfal ikunu mrawma li jfaddlu u jaslu l-prijoritajiet tagħhom.